Intervistat fuq Net Television il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg għalli b'serenità kbira għażel li jirriżenja minn kap nazzjonalista għax fehem li għal-ġid tal-partit u tal-pajjiż la darba kien evidenti li bih bħala kap il-Partit Nazzjonalista ma kienx se jimxi l-qudiem, kellu jwarrab biex jagħmel spazju għal min jista' jkun jew seta' kien il-persuna ideali biex tmexxi l-partit il-qudiem. Dr. Gregg għalli għalhekk li jħoss paċi mal-kuxjenza, għalli l-5 snin bħala kap kienu snin sbieħ li fihom is-sena l-oħra il-Partit Nazzjonalista kiseb dik li sejjaħ bħala rebħa storika fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali. Għalli 5 snin ilu ħalla l-kumdità tax-xogħol professjonali li kellu il-ħin mal-familja u daħal għar-rwol ta' kap tal-Partit Nazzjonalista b'responsabbiltà għax ħass li l-pajjiż kienet isejjaħlu u wieġeb għal dik is-sejħa. Il-kap Nazzjonalista għalli issa skatta l-proċess biex jintażel il-kap ġdid. Sostna li se jagħti l-appoġġ lil kap il-ġdid u appella biex kulħadd jagħti l-appoġġ lil kap li jmiss għax qal li hu hekk xtaq u hekk għandu jkun. Sostna li hekk biss il-Partit Nazzjonalista ikompli jikber. Saħaq li l-kap li jmiss jista' jkollu l-profil ideali li jittikja ħafna kaxxi madankollu qal li l-importanti mhux jekk il-kap li jmiss hux perfett imma li tmexxija tal-partit taħdem aktar u aħjar. Saħaq li dan l-appoġġ irid jingħata lil kap il-ġdid kemm fid-der u anke fejn ma jidirx. Mistoqsi għandu xi preferenzi għal kap ġdid, Dr. Gregg għalli hemm persuni validi u għalli hemm min għażel li ma jikkontestax bħal Roberta Mezzola. Dr. Gregg għalli ma jaqbilx li l-kap il-ġdid għandu jiġi handpicked u fakkar fil-bidla li saret fl-aħħar snin fl-istatut biex l-għażla tal-kap issir mill-kunsilliera jew mit-tesserati. Dr. Gregg għalli huwa f'dawn il-momenti li wieħed jara fil-kbar mit-tfal u li fil-moment fejn hemm il-bżonn u minnu kulħadd fir-rwol tiegħu iquma l-okkażjoni. Dwar Manuel Island għalli wara li l-Prim Ministru Roberta Bella għalli hemm ksur fil-konċessjoni għalli għandu jara li din tiġi terminata. Dwar il-binja li ġarfet f'Paċiville, Bernard Gregg għalli waqt li jridu nistennew il-fatti dwar il-każ, fl-istess waqt għalli l-Prim Ministru għadu assenti u ma tax l-assigurazzjoni lil poplu li l-affarijiet mexjin sew. Enfasizza li l-pajjiż irid jara li kull binja timbena kif suppost u li l-istituzzjonijiet jaħdmu. Il-Kap Nazzjonalista refera r-rapport tal-Kummissarju tal-Standards fil-ħajja pubblika li għalli wera li l-allegazzjonijiet tal-Partit Laburista li d-deputati nazzjonalisti ma kinux qed imorru għax-xogħol kienu qarrieqa.